Tnieda dokument tal-konsultazzjoni pubblika dwar fondi Ewropej sas-sena 2027 bħala parti mill-Multi Annual Framework tal-Unjoni Ewropea. Fihem proposti dwar kif jistgħu jintefqu xejn inqas minn 971 miljun euro. Dawn il-fondi ġejjin mill-Fond ta' Koeżjoni, mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali u mill-Fond għat-Tranzazzjoni Ġusta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif il-proposti mresqa huma msejsa fuq sitt prioritajiet li jiżguraw investiment f'diversi joqsma. Fost dawn hemm il-kompetittività tas-settur privat u l-promozzjoni tal-ekonomija l-ħadra u dik blu u hemm ukoll investiment għal soċjetà aktar inklusiva u titjib fis-sistemi infrastrutturali tal-pajjiż. Għawdex ukoll huwa fil-mira ta' din il-konsultazzjoni bil-priorità tkun dik tal-protezzjoni u l-promozzjoni tal-karatteristiċi għawċin. Fost proġetti li qegħdin insemmu f'dan id-dokument hemm dawk li rigwardaw il-qasam tas-saħħa bil-bini ta' sptar għal saħħa mentali akuta, kif ukoll qegħdin inħarsu lejn il-shore to ship facility fil-Malta Freeport fil-lokalità ta' Birzebbuġa. L-edukazzjoni wkoll qed tingħata importanza b'investiment li joħloq soċjetà aktar inklusiva filwaqt li semmew proposti relatati mad-diġitalizzazzjoni tal-pajjiż kemm fl-industrija kif ukoll fis-settur pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari ħeġġeġ lil kull min interessat biex jersaq il quddiem bil-proposti tiegħu. Qegħdin inħarsu lejn konsultazzjoni wiesa dwar dawn il-prioritajiet kif ukoll dak kollu illi fassalna biex anke naraw il-pubbliku b'mod inġenerali u korpi kostitwiti x'inhuma l-fehmiet tagħhom ħalli wieħed ikun jista' jikkonkludi wara dan il-konsultazzjoni dan id-dokument. Id-dokument jinsab fuq is-sit eufunds.gov.mt u kull min interessat jista' jħalli l-proposti tiegħu sa 8 Ottubru.